L-uffiċjali tal-Pulizija illum komplew iqassmu d-dokumenti tal-votazzjoni. It-qassim qed isir kuljum bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar u bejn it-3 ta' wara nofsinhar u id-9 ta' filgħaxija sa nhar il-ġimgħa il-15 ta' Mejju. Fid-dar irid ikun hemm persuna responsabbli li ma tkunx taħt is-16-il sena biex tirċievi u tiffirma għad-dokumenti tal-votazzjoni. Waqt it-qassim tad-dokumenti għal-votazzjoni, in-nies qed jintalbu jikkonfermaw li jkunu rċevew id-dokument billi jiffirmaw fuq il-mobile ipprovdut mill-uffiċjal tal-Pulizija. Il-liġi elettorali tippermetti li rappreżentanti tal-partiti politiċi jakkumpanjaw lill-uffiċjali tal-Pulizija waqt it-qassim ta' dawn id-dokumenti. Dawn se jkunu ipprovduti biljett ta' awtorizzazzjoni maħruġ mill-Kummissjoni stess. L-elezzjoni ser issir fit-30 ta' Mejju u l-votazzjoni bikrija se ssir fit-23 ta' Mejju.